Fl-aħħar 24 sija sar magħruf li żewġ tirġiel ta' 93 sena u ta' 77 sena kif ukoll mara ta' 77 sena fl-aħħar sigħat mietu bil-COVID-19 fl-isptar Mater Dei. B'hekk it-total ta' mwiet issa tela għal 282. Iżda jidher li għal Prim Ministru Robert Abela dawn l-imwiet ma jfissru assolutament xejn għax skontu qed jipproteġi l-vulnerabbli waqt din il-pandemija. Aħna rajna li lil minu vulnerabbli nipproteġuh bl-aqwa mod possibbli. U anke meta wieħed iqis li wara f'Mejju Abela kien qal il-pandemija ma laħqitniex minkejja li minn dakinhar sal-lum mietu 272 persuna. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Fuq Facebook, il-Ministru tas-Saħħa ħabar ukoll fl-aħħar 24 sija li każi pożittivi żdiedu b'100 oħra biex it-total ta' każi pożittivi issu ta' 18,676. Min-naħa l-oħra, dawk li fortunatament fiequ fl-aħħar sigħat kienu 157, bit-total ta' nies li fiequ issa jitla' għal 16,053. Meta wieħed iqis dawn kollha, jinnota li l-attivi huma 2,341. Dan meta 37,586 s'issa tlaqmu għal kontra l-COVID f'pajjiżna, bi 8,749 ħadu wkoll it-tieni doża.